Fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fil-Gvern issokta bl-istrateġija sistematika tiegħu li jaħbi u ma jħallix li toħroġ il-verità. Tant li fl-aħħar seduta tal-PAC li saret it-tlieta, il-membri tal-Gvern oġġezzjonaw u opponew bil-qawwa biex konsulenti, kapijiet u ex-kapijiet tas-segretarjati li kienu jaħdmu fil-Ministeru tat-Turiżmu u l-Ministeru għal-Għawdex bejn l-2020 u l-2024 jixdu dwar l-operat ta' dawn il-Ministeri. Il-Gvern ħadin il-pożizzjoni waqt it-tieni laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li qed jinvestiga l-ispalpaljar tal-flus mill-Film Commission u entitajiet tal-Gvern li jaqgħu taħt il-Ministeru tat-Turiżmu u l-Ministeru għal-Għawdex. L-Oppożizzjoni saħqet li d-deputati tal-Gvern qed jippruvaw iżommu sigreta l-lista ta' konsulenti mħallsa minn fondi pubbliċi, dan fil-waqt li jibqgħu ġibu l-interessi partiġjani qabel l-interessi nazzjonali. Nitolbu hija lista ta' konsulenti li kellhom dawn iż-żewġ ministeri. Sejn qed nifhem li qed topponu għal di? Għandkom oġġezzjoni? Għax ma m'għandix relevanza kieku qed li jitla CEO jew is-CFO tal-awtorità konċernata l-awtorità statutorja m'għandna l-ebda oġġezzjoni. Għax huma direttament konsulent li jagħti pariri lill-Ministru dwar dak is-settur iddejjaqkom. Jien ma Toġġezzjonaw għalija. Il-membri tal-Oppożizzjoni saħqu li huma qegħdin fil-Kumitat sabiex jiżguraw li l-fondi pubbliċi jintefqu b'mod responsabbli, xi ħaġa li anke d-Deputat Awditur Ġenerali fil-qali għaddiet saħaq dwarha. Il-laqgħa tal-PAC kienet preseduta mill-Chairperson Darren Karabott u għall-Oppożizzjoni parteċipaw id-Deputati Nazzjonalisti Claudette Buttigieg u Graham Bencini. Għall-Gvern hemm preżenti d-Deputati Andy Allula, Amanda Spiteri, Alex Muscat u Glenn Bedingfield.